Dak li rrid illi jsir fil-Partit Nazzjonalista 3 snin ilu, nemmen konvint, anzi determinat li jista' jsir anke llum bl-għajnuna tagħkom. Għandna sfidi kbar fis-snin li ġejjin li rridu inġelu liż-żgħażagħ tagħna jifhmu li huma mhux biss parti mis-soluzzjoni, imma huma kapaċi jsibu soluzzjonijiet huma stess. Eksosna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt intervista li saritlu fi programm speċjali li xandar il-ħamis fil-għaxija fuq Net Television fejn saħaq illi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin rridu nieħdu deċiżjonijiet kuraġġużi. Adrian Delia tenna li la darba naħdmu jitfit biex inwaqqgħu il-kuntratti maħmuġin inkunu nistgħu ngħinu lil batut. Il-Partit Nazzjonalista huwa determinat illi jikseb dan kollu. Mistoqsi dwar l-immigrazzjoni fil-waqt li ringrazzja lil pulizija l-ħidma tagħhom favur is-sigurtà fit-toroq tal-lokalitajiet tagħna, Adrian Delia insista li l-Gvern m'għandux biżżejjed kontroll f'dan il-qasam. Kompla li l-fatt li l-Gvern Laburista bbaża l-ekonomija tiegħu fuq iż-żieda sostanzjali fil-popolazzjoni qed iwassal sabiex fil-lokalitajiet tagħna qed jimbtu l-ghettos u jiżdied il-faqar. Għalhekk Adrian Delia spjega li l-pajjiż ma jiflaħx aktar għal influss qawwi ta' barranin. Huwa saħaq li taħt it-tmexxija tal-Gvern Laburista il-poplu Malti wawċi qed jinsteraq mill-anqas €9,000,000 kuljum. Għalhekk la darba ssir ġustizzja b'mod konkret dawk 82,000 persuna li jinsabu f'riskju ta' faqar ikunu jistgħu jiġu mejjuna b'mod deċiż u effettiv. Adrian Delia qal li minflok b'daqqa ta' firma l-għajnuna ngħatat lil Electrogas wara l-ftehim skandalus tal-VGH, kwistjoni li kien Adrian Delia stess li ġielet ta' drittijiet tal-poplu Malti wawċi fil-qrati tagħna. Kompla illi fejn hemm bżonn trid tintrefa' r-responsabilità politika u fejn hemm bżonn irid jintrot lura kull ċenteżmu li nsteraq lill-poplu. Min jagħmel jikkommetti ser reat fuq il-poplu tagħna mhux biss irid jirreżenja jew jitlaq imma jrid irrott lura kull solt illi jkun ħa mill-politika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi bil-ħatra tal-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija Angelo Gaffa u issa l-ħatra ta' Victoria Buttigieg bħala Avukat Ġenerali, il-Partit Nazzjonalista qed jippretendi illi jsiru investigazzjonijiet serji fuq politiċi u ħbieb tagħhom. Dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija tal-COVID-19, Adrian Delia qal li l-Prim Ministru Robert Abela kien reattiv u selettiv b'deċiżjonijiet illi waslu biex in-negozji ta' pajjiżna jaffaċċjaw inċertezzi kbar. Mistoqsi dwar l-għaqda fil-Partit Nazzjonalista, Adrian Delia saħaq illi dan huwa partit illi jemmen bisħieħ fid-demokrazija u fid-dibattitu, kif ukoll illi għandu spazju għal kulħadd, partit illi jsawwar politika li tħares l-interess tal-poplu Malti wawċi. Naf il-waqt illi faħħar l-eżerċizzju ta' due diligence illi qed jitwettaq bitħejja għal din il-kampanja ta' elezzjoni għal kap tal-partit fejn insista illi kien huwa stess illi xtaq illi jitwettaq dan l-iskrutinju ta' siġġimat. Huwa wera x-xewqa wkoll illi dan l-eżerċizzju mhux biss isir għal din l-elezzjoni, iżda wkoll għal kandidati kollha li jkunu ser joħorġu għall elezzjoni ġenerali bil-għan illi il-poplu ikun jista' jagħmel l-għażla ġusta.